Din is-sena l-I Love MTV se jirritorna f'pajjiżna għas-16 edizzjoni tiegħu nhar it-tlieta 16 ta' Lulju fuq il-Fosos tal-Furjana bi spettaklu mill-aqwa. Ħabbar dan il-Ministru għat-Turiżmu u l-Indafa Pubblika Clayton Bartolo waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-preżenza tal-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Carlo Micallef u s-Senior Vice President tal-Kumpanija Internazzjonali Paramount Advertising Russell Samuel. Il-headliners prinċipali għall-edizzjoni ta' din is-sena se jkunu l-istilel internazzjonali Ray u DJ Snake. Il-kantanta famuża Ray kitbet diski għall-akbar artisti tad-dinja, inklużi John Legend, Ellie Goulding, Khalid, David Guetta, Diplo u Beyoncé, u hija magħrufa l-aktar għas-singil ewlenija tagħha bl-isem ta' Escapism. L-artista għandha rekord ta' 6 unuri fil-Brit Awards ta' din is-sena u bejħ ta' miljuni ta' diski. Min-naħa l-oħra DJ Snake magħrufa d-diski popolari Turn Down for What, Lean on Me u Let Me Love You fost oħrajn ukoll mistenni joħloq atmosfera mill-isbaħ fost l-udjenza f'Malta. Il-Ministru Bartolo qal li l-I Love MTV u l-pedament tat-turiżmu f'pajjiżna u jrawhem id-dedikazzjoni soda ta' Malta l-innovazzjoni, id-diversità u l-eċċellenza fil-qasam tat-turiżmu kulturali. Spettaklu illi attira kemm lill-familji Maltin u anke lit-turisti li jżuruna, iżda fl-istess waqt mbagħad nieħdu l-marketing li l-imminxtutna meta dan il-kunċert jixxandar fuq diversi pjattaformi ta' Paramount International. Hemmhekk aħna nkunu qegħdin naraw verament il-potenzjal li għandu pajjiżna u żbuħija tiegħu li rnexxilna noħorġu mhux biss waqt l-attività innifisha lokalment, iżda anke fuq livell internazzjonali biex bekk insaħħu dejjem iżjed l-immaġni ta' pajjiżna barra minn Malta. Waqt l-istess konferenza il-Kap Eżekuttiv tal-MTA Carlo Micallef stqar kif dan il-kunċert spettakolari se jkun qed jixxandar anke fuq stazzjonijiet tal-MTV f'madwar 150 pajjiż u bekk pajjiżna se jkun qed jiġi reklamat bħala destinazzjoni u se jkun qiegħed jattira aktar turisti lejn xtutna. Il-biljetti għall-I Love MTV se jkunu disponibbli għall pubbliku fil-jiem li ġejjin.